L-għajnuna ta' żewġ pulizija, Rapid Intervention Unit, se jkunu qed jagħmlu din il-manuvri pjuttost diffiċli, forsi se jkunu terħabel l-għajnuna ta' tfal, imbagħad eventwalment nittamaw li jirnexxielhom jarrestaw il-ħallien li se jisraq dik il-borża li hawn bdejja u fiha il-għadi li se jitqassru t-tfal suppost, nibissa naraw se jiġri, dinna kienet biss sajr għal-daw kollha li ma segwux l-ewwel spettaklu li kellna dal-għodu. Mbagħad eżatt wara dak l-ispettaklu, l-attrazzjoni ewlenija waqbaqbaqli ta' din is-sena, il-jet car isjuqa minn Martin Hill. Ir-run li se tkun qed tagħmel ngħidilkom biss li se tkun qed taħdem ma' 80 litru ta' fuel. Fisser jekk ikkalkulaw ftit litru fuel jiswa madwar €40 se tkun qed taħli aktar minn €100 f'ran waħda tul din it-taxiway. Tassew impressjonanti l-karozza li deret fost oħrajn fil-film Batman, diversi films oħrajn u anke hija l-aktar karozza fotografata fid-dinja, hija konsidrata fost aktar karozzi veloċi fid-dinja li qiegħda magħna waqt baqbaq li għal-istina. U nara fil-fatt qed narafu n-naħa l-oħra